Nilqakom lura ma nakvettilkom diġà għandi aktar mistednina u fl-appartament tagħna fejn miegħi għandi lil Petra Bruno mir-Responsible Gaming Foundation. Kif inti Petra? Mhux ħażin, mhux ħażin. Rajtek naqra stramba llum il-ħamis għax aħna s-soltu nintaqgħu. Is-soltu nintaqgħu it-tnejn u anke telespettaturi jkunu jidraw, jkunu jafu li it-tnejn hija l-ġurnata tagħkom, ma ovvjament imħabba impenji oħra għamilna din is-sezzjoni llum. Kif inti? Mhux ħażin, mhux ħażin. Jiġifieri t-temp bdiet isħana. Ġifisħana, ma kollok tippreferi, inti x'tippreferi? Ix-xitwa, jien nħobb nitgeddes. Ma naqblux mela kif jiena u inti. Jien nħobb nitgeddes u hot chocolate dik l-għana tiegħi. Tajjeb ukoll. Mela, Petra, matul anke dan il-programm aħna ddiskutejna diversi fatturi li jaffettwaw lil xi ħadd li ibati mill-problema tal-lob. Iżda llum ser niftu iżjed fuq is-suġġett tal-mart mentali li tista' ġġib magħha anke l-problema tal-lob. Però fil-verità Petra, vera l-lob jista' iwassal saħansitra għal mart mentali? Mela, din mistoqsija jena kontroversarja. Iva, jista' jwassal għal saħħa mentali mhux daqshekk tajba, iżda ovvjament meta tngħidu lob aħna Responsible Gaming Foundation li ċ-chairperson tagħha l-Onorevoli Silvio Xkembri niffukaw fuq kull tip ta' lob, iġifieri kemm lob tal-azzard kif ukoll lob ta' daw social games. Issa bħalma tkellimna fi programmi oħrajn. Ma jfissirx għax inti tmur tilab darba. Jiġifieri għandek problema? Fimtni. Jew għax forsi toġbok xi logħba fuq l-iPad jew fuq il-mobile u tilaba ta' spiss jew ma jfissirx li għandek problema tal-lob. Iżda meta inti pereżempju ddiskutejni wkoll naħseb il-ġimgħa l-oħra tibda tara illi inti ma tistax tiffoka għax moħħok il-ħin kollu jaħseb fuq il-lob, jew nkella tibda tħossok kull meta li tmur tilab tibda tħossok ħati li qed tagħmel xi ħaġa ħażina, hemmhekk iva tidħol il-problema tal-lob. U min mhuwiex ċert jista' jċempel il-helpline 1777 u jkun jistgħu saqsu aħjar. Iżda, x'inhi l-korrelazzjoni bejnietom it-tnejn? Bejn il-mart mentali u l-lob. Eżatt. ċertu affarijiet li tħoss inti meta tkun qed tilab, l-estremiżmu tiegħu jista' jwassal għal saħħa mentali mhux daqshekk tajba iva. Infatti anke fuq l-iskrin tat-televiżjoni bħalissa din naraw anke dan il-poster fejn hemm anke n-numru li għadek anke kif qed tajjeb inti ovvjament aħna meta jċemplu kif kont qed tinanti diversi drabi hemm sett ta' mistoqsijiet li dawn ħajdaħluk naqra f'qoxortok biex ngħidlek u hemmhekk nkunu nafu ħadd naqra indikazzjoni jekk il-problema tal-lob hijiex problema jew le għalik. Vera? X'eżempji ta' mart mentali kkawżat mill-lob tintaqgħu magħhom? Mela, aħna fil-helpline tagħna iċemplu ħafna nies sewwa u apparti minn hekk aħna t-tim tagħna l-ħin kollu jagħmel riċerka biex kull każ differenti ikun leħaq eżempju tiegħu jkun jaf iżjed kif jiddilja magħhom. Bħala mart niltaqgħu b'mod speċjali ma' ansjetà u depression. Dak huwa kkunsidrat bħala saħħa mentali mhux daqshekk tajba u da min fejn jiġi, x'inhi l-korrelazzjoni bejniethom. Meta inti tkun qed tilab fuqek jiġi ħafna stress għaliex dik it-trill li inti tieħu dik fiha nnifisha tiġġenera l-istress. Issa apparti minn hekk jekk inti spiċċawlek il-flus ħadd tikkrea stress. Jekk inti qed tiġġieled mal-familja tiegħek qed tikkrea stress. Jiġifieri dak kollox iżid l-ansjetà. Issa, meta jkun hemm każijiet estremi ta' ansjetà, tista' taqa' f'depression. Ovvjament depression hemm ħafna livelli tagħha, trid tiġi ddikjarata li inti bniedma depress jew bniedem depress minn psikjatra, importanti ngħidu għaliex depression mhix xi ħaġa sabiħa imma m'għandniex għalfejn nibżgħu minnha jew nistħu ngħiduha ġifieri li saħansitra tista' twassal anke sa ħsibijiet ta' suwiċidju.
Apparti minn hekk, bniedem jista' ikun OCD. OCD xi tfisser? Bniedem jibda jidħol, ħajtu kollha jrid jagħmilha forma ta' pattern. Qed nispjegek biex iktar niftehmu mat-telespettaturi sewwa. Iġifieri ħantik eżempju, jekk pereżempju inti OCD u hemm 3 biros, tridu jkunu jew 2 jew 4 ma jistgħux ikunu 3 għaliex il-pattern inti taħdem pattern ta' 2. Iġifieri dik hija diffiċli ħafna xil-ħajja mhix hekk imma meta l-istress fih innifsu il-pattern meta inti tilab għaw ċertu lob jintlabu b'ħafna numri, ruled u l-affarijiet. Ħafna minnhom, ħafna minn daw ir-reġimenti, ħafna minn daw il-patterns jistgħu jikkawżaw OCD. U apparti minn hekk tista' ukoll każijiet gravi tkun bipolar. Bipolar hija bniedem ma jafx ikun medium. Żewġ estremitajiet, ġifri jew estrem happy jew estrem imdejja ġifri ħażin ħafna. Meta inti tkun qed tilab u tkun tħossu dak l-istress u l-ħtija ġo fik, qatt ma jirnexxielek tkun moħħok mistrieħ, allura meta jirnexxielek tinsa ftit tkun happy tmur tilab immens, tixxi kull ma tara, kuntent, kollox jgħaddi. U mbagħad meta titlef dawk il-flus, tkun letteralment dwejja kbar illi f'ħinijiet daqshekk koroħ inħeġġuhom iċemplu l-helpline. Mela, il-qraba u l-familjari tal-persuna li għaddejjin minn din il-problema, kif tista' tgħin? Mela, xi ħaġa li dejjem ngħid huwa biex ma niġġudikawx, jiġifieri m'għandniex niġġudikaw. Xi kultant il-familjari ma jifhmux għaliex għax forsi jkunu qed ibatu huma wkoll. Inti meta tara bniedem qed jgħaddi minn dik l-esperjenza l-istress mhux fuq biss ikun anke fuqek sewwa jibdew jitilfu l-kontroll għax tgħidlu dal-bniedem ma jibqax jifhem jibda jgħix f'dinja għalih. U nħeġġuhom irresquhom għall-għajnuna, irresqu l-vittmi nnifishom għall-għajnuna u anke huma stess. Għaliex huma wkoll iridu l-attenzjoni tagħna u xekk. Responsible Gaming Foundation x'inhi tagħmel sabiex tgħin lill-persuni li qegħdin jgħaddu minn din il-problema? Mela, l-ewwel pass. Naf li qiegħda tagħmel ħafna affarijiet, ġifieri. Apparti mill-affarijiet l-oħra li qed nagħmlu mhux ħanqgħod nsemmihom mhux tħallna fihom fi programmi oħrajn. Il-helpline ovvjament dak huwa l-ewwel pass. Dak huwa l-ewwel pass biex tingħata l-għajnuna. U t-tieni pass li qed nimxu lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla jew f'nofs is-sena d-dieħla ħadd infetaħ residenza speċjali għal dawn il-vittmi kemm familjari tagħhom, jiġifieri anke l-familjari tagħhom ikunu jistgħu jiġu jgħixu hemmhekk ikollhom terapija u trattament holistiku, soċjali, emozzjonali, mentali, ġifieri minn psikjatri sa psikologi, ikollhom trattament holistiku kif xieraq biex tingħata ħajja ġdida għal dawn in-nies u xekk. Qed ikun hemm anke telefonati fil-helpline? Iva, ħafna. Infatti, ifhem. Sinjal tajjeb għax qed jersqu għall-għajnuna. Eżattament, mhux għax hemm ħafna nies li sfortunatament. Aħna t-telefon nixtiequ ħidoq il-ħin kollu ma jqafx. Imma ovvjament għax nafu li l-problema qiegħda hemmhekk. Iva, jersqu ħafna l-għajnuna u nfaħruhom u ngħidulhom li għandhom kuraġġ kbir għaliex biex tammetti dak huwa l-ewwel pass. Huwa diffiċli ħafna biex tammetti u li ċemplu u jfittxu l-għajnuna, aħna ma laqas jgħidulna simhom ta' ġifieri laqas insaqsuhom għal isimhom. Importanti forsi jkun għadu anke fi stadju bikri fejn għadu ma jafx fil-verità jekk hix problema jew le dejjem jista' iċempel kif qed tajjeb inti m'hemm għalfejn li jħalli ebda dettalji assolutament xejn, però ovvjament jekk wieħed ħajħalli iktar naqra dettalji intom minn naħa tagħkom ħajjagħmililkom naqra iktar faċli biex forsi tkunu tistgħu anke tkomplu ssegwu anke lil dak l-istess persuna. Iva. Apparti minn hekk, ġifieri fil-helpline tagħna mhux talli nisimgħuhom biss. Nisimgħu l-problemi tagħna li xi kultant in-nies laqas iċemplulek għas-soluzzjoni jkunu jafu li għandhom problema u jirranġaw
u jkunu jafu li jridu jifu, ma xi kultant ikunu jridu jiftħu album. U għet nindunaw illi il-maġġoranza tat telefonati, il-problema tagħhom tkun il-lob sewa, imma problemi ikbar bħal nuqqas ta' self-esteem. U diqa u dwejja li jħossu ġo fihom tkun problema ikbar mill-lob u jmorru jilabu ħabba daw il-problemi. Meta ħna problema twassal l-oħra u l-affarijiet jisom jikkumplikaw iktar ruhom. Allura ħna li nagħmlu niddiljaw mal-problema tal-lob, imma fl-istess ħin nibatuha mand psikoloġi li huma b'xej, jagħmlu appuntament, ġifieri kollox minn għaqdiet u support, nissapportjaw lil xulxin u niddiljaw ma' problema waħda wara l-oħra. Ovvjament jieħu żmien, imma jekk hemm ir-rieda u xek il-problema għandha tissolva. Ekku, huwa importanti anke appell anke telespettaturi tagħna jekk forsi hemm xi ħadd li jaħseb li għandu din il-problema. Forsi għadu fi stadju daqshekk naqra bikri fejn forsi għadu ma mettix miegħu innifsu li għandu problema. Hemm lajnuna importanti, hemm lajnuna ħanirġgħu anke nirrepetu anke n-numru tal-helpline li huwa 1777 dak huwa n-numru fejn tistgħu anke tagħmlu anke il-kuntatt anke fuq l-iskrin tat-televiżjoni anke tellajna anke anke din il-grafika tiddejqu xejn tirrikorru għall-lajnuna. Hemm nies li qegħdin lesti hemmhekk għat-telefonata tagħkom. Grazzi għal Responsible Gaming Foundation. Grazzi ħafna Petra. Jiena fissem it-telespettaturi nirringrazzjak ukoll kif nagħmel kull ġimgħa tal-ġid li qegħdin tagħmlu bħala fondazzjoni kemm Malta kif ukoll Għawdex. Grazzi ħafna Petra. Aħna minn hawnhekk mmorru għal waqfa qasira ta' ftit sekondi mbagħad milli ħaterġgħu issibuni fil-kċina fejn hemmhekk mid-dera s-Sur Kasinġan għandu l-ewwel plat lest. Bqgħu magħna.